Kien it-8 ta' April tal-1961 li l-Knisja ħarġet l-interdet fuq il-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista wara li l-eks Ministru Lori Sant kien ilu bil-kundanna sa mid-9 ta' April tal-1960. Dan meta fil-Gazzetta Distragil li tagħha kien editur qalet li fittra pastorali minnhom kien hemm biss paragrafi politiċi. Dawk l-interdetjati ma setgħux jingħataw is-sagramenti. Li kkundannat ma setax jitqarben u lanqas jiżżewweġ fil-Knisja imma ġo sagristija. La seta' jirċievi id-berik fid-dar u kellu jiċċaħħad minn difna ekleżjastika. Kien fis-26 ta' Mejju tal-istess sena li l-Knisja firxet l-interdet fuq kull min jaqra l-gazzetti soċjalisti u min jattendi l-attivitajiet tal-Partit Laburista. 50 sena mit-tneħħija tal-interdet, Salvu Sant, membru tal-Eżekuttiv Laburista ta' dak iż-żmien, jgħid li l-Arċisqof ta' dak iż-żmien, Monsinjur Mikil Gonzi, kien bagħat għal ħuħ Lori dwar l-artiklu fil-Gazzetta. U speċi għallu li titlob skuża, għallu għax anki nista' ntelfek l-impjek tiegħek mid-dokert, kien għaddu ġiessaħna missieri mid-żejt ta' 53. Aħna konna 5, ommi kienet tromlot biex kienet tiżal minnu ħafna. Ta' 40 ġiviri konna 5 titwal. Lori Sant ma kienx aċċetta li jitlob skuża u għalhekk ġie kkundannat. Dak iż-żmien tsitu kienet soru. Ried imorru jħabtu l jġebduha biex jiġelu għad tmur tisma' lill-neputi tagħha sejħu l-interdet. Is-Sur Sant qal li l-membri tal-Eżekuttiv ġew interdetjati wara li ħarġu stqarrija l-inqrat fil-Kumitati Lokali Laburisti. It-toma qarsa tal-interdet fl-ewwel jiem tiegħu daqwa wkoll l-avukat Joe Micallef Staffraċ li dak iż-żmien kien fl-Eżekuttiv Laburista u martu Yvonne. L-interdet seħħ fis-sena li fija kienu ħerqana li jingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ. Qal li l-Arċisqof Gonzi kien batalih diversi drabi. U l-skaparati għammi minja karti u gazzetti ta' kidba tiegħek il-qara tikteb kol ta' Knisja, eccetera. Għalli hekk tikkonverti nżewġ jien. Hekk nikkonverti insomma. U rajtu darbtejn, id-deċiżjoni kienet li tiżżewweġ fis-sagristija. Fil-fatt Joe u martu Yvonne spiċċaw iż-żewġu ġos-sagristija tal-Knisja ta' San Pawl tar-Rabat. Yvonne tgħid li kienet ilha tħejja għal dan il-jum tant sabiħ, iżda spiċċa imtappan minħabba il-kundanna fuq żewġha. Il-qraba ta' Yvonne kellhom fabbrika tax-xemma li kienet tbieħħa fil-biċċa l-kbira tal-Knejjes Maltin. Qalet li kellhom joqogħdu kawti għax il-ħobża tal-għajxin kienet tiddependi ħafna fuq il-Knisja. Kellu ma rridx jagħti sens għal ħafna nies għax kważi tfajliet tar-Rabat kienu jaħdmu fil-fabbrika ta' tzir. Illum il-ġurnata Micallef Staffraċ għadha tħoss il-weġġa li żwieġ tagħha ma kienx bħal oħrajn. Dan anke jekk baqgħet tipprattika b'mod strett ir-reliġjon Nisranija. Kultant waħdu nirrabja għal dak iż-żmien ma ngħid imma jien onet ma kontx interdetta għaliex kelli niżżewġ fis-sagristija. Mhux hekk ma kellix internet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.